Ir-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma REWS waslula aktar minn 780 applikazzjoni minn sidin ta' djar li applikaw għal-lotja ta' roof insulation u double glazing biex jibdlu l-bibien u twieqi tagħhom. Lotja tkopri nofs l-ispejjeż ta' retrofitting b'limitu massimu ta' 1000 euro. Dan tħabbar waqt żjara li l-Ministri Mirjam Dalli u Jonathan Attard għamlu għand Finestral, kumpanija Maltija li timmanufattura prodotti li jsaħħu l-effiċenza fl-użu tal-enerġija bħalma huma aperturi tal-PVC. Id-diretturi ta' Finestral Kenny Tazzopardi u Jonathan Patch spjegaw li 90% tal-enerġija meħtieġa mill-kumpanija hija ġġenerata mill-pannelli solari. Żied jgħid li kull materjal żejjed tal-PVC li jinqata' jiġi riċiklat u bekk qed jonqos l-iskart u tiżdied il-kontribuzzjoni lejn ekonomija ċirkolari. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent Mirjam Dalli sejħet bħala inkoraġġanti li skemi finanzjati mill-Gvern qed isaħħu l-produzzjoni ta' soluzzjonijiet favur effiċenza fl-użu tal-enerġija għal djar u bini sostenibbli. Qalet li l-appoġġ qed iwassal mhux biss għal soluzzjonijiet innovattivi mill-kumpaniji imma wkoll biex sidin ta' proprjetà jinvestu fis-sostenibilità. Minaħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja u ta' Riforma tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard fakkar li x-xerreja ta' proprjetà residenzjali jistgħu jibbenefikaw minn skema li tappoġġja bini effiċenti fl-użu ta' enerġija. Spjega li din l-iskema għandha lan li tinċentiva x-xiri ta' proprjetajiet sostenibbli u toffri qotja sa' 9,000 euro fuq 3 snin lil xerreja ta' proprjetajiet eliġibbli.